Id-Deputat Nazzjonalista Ivan J. Bartolo iddistakka ruħu mid-dikjerazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Alex Borg il-ħadd li għadda dwar il-beħ ta' air conditioners f'pajjiżna. Dan meta fl-attività politika tiegħu fl-imdina Alex Borg għalhekk. Dil-ġimgħa kont qed inkellem wieħed illi importa l-air conditioners. Għalli jiena bħalissa tiswiet bis-set nagħmel. Għalli minix nimporta air conditioners. Xaġa sempliċi. Għalli għax m'għandix ordnijiet. Meta tlabna lil Bartolo quddiem il-Parlament biex jirreaġixxi għal dan u sostna li kulħadd jista' jiddeċiedi dwar in-narattiva li juża. Imma x'qed jagħmlu n-nies ma jagħmlux dak ma nafx jiena. Jiena żgur m'iniex nixtri għax Kontu żaħek li jużaw? Taqbel miegħu. Ifhimni dak kulħadd jiddeċiedi fuq in-narrattiva tiegħu fil-ħajja. Deputat ieħor Ivan Bartolo tal-Mosta ħasel idejh u għalinna biex nistaqsu direttament lil Alex Borg. Taqbel miegħu? Naħseb ħajr saqsirilu ma nafx. Ma nafx niġbek. Dan waqt li kien hemm oħrajn li qalulna li jemnu lil kap bajnejhom magħluqa jew li fl-istess ħin dan kien biss tawwiġ ta' diskorsu minn One News. Inti temnu l-Alex Borg li għal li mhux qed jixtru air conditions in-nies? Jien nemmen dak li jgħid il-kap tagħna Alex Borg. Spin klim Alex Borg. I mean, come on, iddawru l-affarijiet. Iddawru l-affarijiet. Kollu. Klim Alex Borg, klim Alex Borg, klim Alex Borg u telli spin. Le, ifimni, intom sirtu master of spin.